Sa tard il-Ħamis wara nofsinhar ma kien hawn l-ebda każ ta' coronavirus f'Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula nagħta aġġornamenti ieħor dwar is-sitwazzjoni f'pajjiżna, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci spjegat li mindu bdew isiru t-testijiet fuq passiġġieri li jaslu Malta mill-pajjiżi milquta ittieħdu 22 swab. Aħna sa issa kellna 22 persuna li kien jifitja l-case definition u allura minnilhom is-swabs. Kollha ġew evalwati u dawn kienu kollha negattivi. Jiġifieri sa issa ma għandna l-ebda każ tal-coronavirus hawn Malta. L-awtoritajiet tas-Saħħa Pubblika qegħdin f'kuntatt kuljum ma' 3 persuni li jinsabu fi kwarantina li kienu fuq il-cruise liner Amsterdam li fuqu kien hemm persuna bil-coronavirus. F'każ ta' safar, il-Professur Gauci saħqet biex persuni li marru f'postijiet affettwati b'din l-imxija jibqgħu kwarantina minn jeddhom id-dar għal 14-il ġurnata. F'kamra biswit fejn saret il-konferenza tal-aħbarijiet, numru ta' tobba kienu qegħdin iwieġbu bla waqfien mistoqsijiet tal-pubbliku fuq il-helpline 21324086 li twaqqaf apposta dwar il-coronavirus. Aħna rajna li din il-ġimgħa kellna domanda qawwija fuq din il-helpline, infatti aħna stendejna din il-helpline fejn hemm it-tobba tas-saħħa pubblika li qegħdin iwieġbu għal mistoqsijiet kollha tal-pubbliku in ġenerali. Kemm dawk x'inhuma l-tħejjiet tagħna, imma iktar u iktar ukoll dwar ċertu sintomi li jista' jkollhom jew inkella xi concerns li jista' jkollhom in-nies tagħna. Il-kap eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei, FALZON, qalet li l-isptar huwa mħejji u appellat biex in-nies li jaħsbu li għandhom sintomi tal-coronavirus ma jmorrux l-emerġenza. Is-sitwazzjoni fl-emerġenza hija waħda ta' normalità għall-aħħar. L-unika tibdil li għamilna li għandna l-infermiera fil-bib biex kif għedna jistaqsu lill-pazjenti li jiġu l-emerġenza minn fejn huma ġejjin, kienu xi msifrin, għandhom xi sintomi biex jekk ikun hemm xi ħadd li jkun suspettat li jista' jkun li għandu din il-kondizzjoni nilqgħulu mill-bidu. Fil-fatt il-bieraħ kellna każi hekk ġew iżolati, mbagħad għamilnilhom it-testijiet sibna li ma kellhomx il-kundizzjoni u nserħu moħħna. Tenniet li dawk li jaħsbu li għandhom il-coronavirus m'għandhomx imorru l-isptar għax hemmhekk hemm nies vulnerabbli. Pereżempju l-bieraħ kellna każ li ġie fil-lobby tal-isptar daħal fir-reception tal-isptar għalilna jien qed inħoss is-sintomi x'għandi nagħmel. Dik il ħaġa li nistgħu nagħmlu għax jekk ikollok fil-verità din il-kundizzjoni taf tkun infettajt parti kbira mill-poplu. L-awtoritajiet tas-Saħħa Pubblika assiguraw li malli jidħol każ ta' coronavirus f'Malta, il-pubbliku se jkun infurmat mill-ewwel u l-appellu biex in-nies ma jqajmux allarm għal xejn u jsegwu sorsi ta' informazzjoni li jistgħu joqogħdu fuqhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.